Studju tal-Bank Ċentrali fost qatt ta' kumpaniji mhux finanzjarji wera li bejn April u Ġunju li għadda 22% tan-negozji rrapportaw tkabbir fl-attivitajiet tan-negozju tagħhom. Qal li dan kien inqas minn dak irrapportat fl-aħħar 3 snin, iżda ftit aħjar meta mqabbel mal-ewwel 3 xhur tas-sena. Il-kumpanija li operaw fis-settur tas-servizzi kellhom l-akbar tkabbir fin-negozji tagħhom. Il-kundizzjonijiet kienu pożittivi wkoll fis-settur tal-manifattura, tal-kostruzzjoni u tal-proprjetà. Minnaħa l-oħra, il-Bank Ċentrali qalu li s-settur tal-bejħ bl-ingrossa u bl-imnut irrapporta kundizzjonijiet ġenerali negattivi. Terz tal-kumpaniji f'Malta esprimew ottimiżmu akbar mill-aħħar darba li ġew intervistati u wisset jantiċipaw titjib fl-attività ta' negozju fix-xhur li ġejjin. Dan kien ifisser tnaqqis żgħir meta mqabbel mal-livell ta' 35% irrapportat fl-ewwel 3 xhur tas-sena. Żied jingħad li waqt li s-settur tal-kostruzzjoni u tal-proprjetà baqgħu ottimisti imma kawti, il-kumpaniji fis-settur tas-servizzi rrapportaw l-aktar prospetti favorevoli, segwiti minn dawk tal-manifattura. L-aspettattivi għas-settur tal-bejħ bl-ingrossa u bl-imnut huma negattivi minħabba żieda fil-kompetizzjoni, konsumaturi aktar sensittivi għal prezzijiet u inċertezza ekonomika. Il-Bank Ċentrali żied jgħid li żiediet fl-ispejjeż baqgħu mifruxa iżda mmoderaw. Dan għal fatt li dawk li rrapportaw żiediet fl-ispejjeż naqsu minn 81% fl-ewwel kwart tas-sena għal 63% fit-tieni kwart. Żied jingħad li l-bilanċ tan-negozji li rrapportaw żieda fil-prezzijiet naqas b'6%. Dawk li qalu li se jinvestu naqsu b'11% waqt li l-investiment kompla jiġi xprunat minn nefqa kapitali, tkabbir u titjib fl-effiċjenza. 45% tan-negozji f'Malta qalu li se jkomplu jirrekklutaw il-ħaddiema, iżda sostnew li baqgħet sfida biex isibu jew iżommu magħhom ħaddiema tas-sena.